Fortnight Nightlight a sua piacere lia letna inaugura dil publikazzjoni blisem Sharing Seeds, Sharing Life. Huwa aktar u aktar ta' piacere lia li din hija it-tieni riċerka fil-fatt li qed tiġi publikata minn National Hub for Ethnobotanical Research fi ħdan il-Fondazzjoni tal-President għal-ġid tas-soċjetà. Irrid nieħu l-opportunità mill-bidunet biex nagħti ħajr minn qalbi u speċjali lil Mario Gerada li huwa l-koordinatur tal-Hub u lill-membri kollha tat-tim tiegħu. Irrid nirringrazzjahom tal-ispirazzjoni u tal-passjoni li għandhom għal dan is-settur. Jiena informata li dil pubblikazzjoni hija riżultat ta' sensiela ta' diskussjonijiet fit-tul mal-stakeholders kollha fil-qasam ambjentali u agrikolu f'Malta. Fil-fatt hija l-filosofija tal-fondazzjoni tal-President tal-ġid tas-soċjetà li nħolqu spazji sejf u rispettużi fejn inġibu n-nies flimkien biex jitkellmu u jaqsmu l-ideat tagħhom. Fil-fatt ir-riċerka u l-mod ta' kif inħadmet hija evidenza ta' kif isir ix-xogħol fil-prattika meta noħolqu opportunità biex nies diversi jiġu flimkien f'ambjent fejn jħossuhom tajbin jitkellmu u jaqsmu flimkien b'mod ħieles l-esperjenzi u l-aspirazzjonijiet tagħhom. Meta nġibu n-nies flimkien biex jaqsmu bejniethom u magħna l-esperjenzi tagħhom u l-aspirazzjonijiet tagħhom, inkunu qed noħolqu opportunitajiet ġodda ta' kif naqsmu wkoll it-tarif u nkabru l-erf. Jiena nqis dan il-proġett bħala opportunità biex inkabru l-erf u nippromovu l-ħarsien u l-konservazzjoni tal-wirt naturali nazzjonali tagħna. Aktar minn hekk din ir-riċerka hija stqarrija fi anfisha għalina u għall-poplu tagħna biex naħdmu aktar biex nindirizzaw l-sfidi li għandna ħalli kulħadd ikollu aċċess għall-ikel u għall-ikel bnina. Nistgħu nassiguraw li kulħadd ikollu aċċess għall-ikel bnin u f'kull ħin meta nassiguraw li kulħadd ikun ekonomikament u finanzjarjament indipendenti. Iżda mhux biss. Jeħtieġ li wkoll naħdmu biex il-bidja u l-agrikoltura jew l-agrikoltura Maltija tkun imħarsa u tkun sostenibbli wkoll. U bħala firmatari Malta wkoll tal-Aġenda 2030 tal-ġnus maquda, aħna llum bħala poplu u bħala stat għandna responsabilità kbira biex nindirizzaw l-sfidi li hemm biex nassiguraw dan kollu. Fil-fatt il-miri għall-iżvilupp sostenibbli iffirmati minn nazzjonijiet kollha fid-dinja fis-sena 2015 iqegħdu fuqna responsabilità kbira. Il-mira numru 2 tgħid hekk. U ħan traduzzjoni di naturalment tiegħi. Jintemm il-ġuħ ikun hawn aċċess għall-ikel għal kulħadd u ikel bnin u nippromovu agrikultura sostenibbli. Din il-mira numru 2 tfakkarna kemm il-ġid ħolistiku tal-bniedem jew il-well-being tagħna huwa marbut intrinsikament jew jiddependi mis-sostenibilità tal-ambjent tagħna. Dan ifisser li l-ħarsien tal-ambjent huwa ta' priorità għalina u għaldaqstant jinħtieġ li nsostnu relazzjoni sostenibbli mal-ambjent ukoll. Bla dubju dan kollu jfisser li ma nistgħux ninjoraw il-ġid naturali li għandna jekk irridu ngħixu b'sakkitna, għaliex dan il-ġid naturali jiddependi fuq kemm inħarsu d-diversità ekoloġika tagħna. Għaldaqstant jinħtieġ li nagħtu l-appoġġ lill-komunitajiet agrikoli f'Malta u f'Għawdex. Għaliex dawn il-komunitajiet b'ħidmiethom qed isettqu u jsaħħu dan il-wirt ekoloġiku kif ukoll il-karatteristiċi indiġeni ta' pajjiżna. U hawnhekk irrid nieħu l-opportunità biex inħeġġeġ lil bdiewa żgħażagħ biex ma jaqtawx qalbhom quddiem l-isfidi li s-settur tagħhom jiffaċċja. Minnaħa l-oħra rrid inħeġġeġ l-awtoritajiet tagħna biex lil dawn il-bdiewa żgħażagħ jagħtuhom l-appoġġ u s-sosten li jeħtieġu biex jaħdmu ħalli jwettqu l-aspirazzjoni tagħhom u allura mbagħad ikun jista' igawdi l-poplu Malti. Din il-pubblikazzjoni wkoll qed tagħtina din l-opportunità biex nagħtu l-viżibilità mistħoqqa lis-settur u lill-bdiewa tagħna. Iżda wkoll il-wirt indiġenu tagħna kif ukoll biex nippromovu l-prodotti agrikoli Maltin.
din ricerka qed turina l-ħtieġa li rridu nkomplu noħolqu opportunitajiet biex naqsmu l-erf ambjentali u nsaħħu relazzjonijiet kulturali ambjentali tagħna biex nassiguraw il-ġid ħolistiku kemm tagħna kif ukoll tal-familji tagħna. Jiena konvinta li l-istudju li qed nippubblikaw illum se jinkoraġġixxi biex noħolqu aktar opportunitajiet fejn naqsmu flimkien l-informazzjoni u l-edukazzjoni dwar dan is-settur. Dil-publikazzjoni titkellem dwar iż-żrieqa u s-sinifikat kbir storiku u kulturali li għandhom. Il-valur ta' żrieqa Maltin huwa apprezzabbli għall-wirt naturali tagħna. Dawn iż-żrieqa indiġeni huma riflessu ukoll tal-identità tagħna. U dan għaliex biex irnexxilhom jgħixu fiċ-ċirkostanzi ta' pajjiżna kellhom jiżviluppaw reżiljenza speċjali u jadattaw skont il-kundizzjonijiet tal-gżejjer tagħna. Għalhekk nawgura li din il-pubblikazzjoni issawwar fil-qlub il-Maltin u l-Awċin u speċjalment fil-qlub iż-żgħażagħ tagħna imħabba u apprezzament akbar għall-ħarsien u għall-kultivazzjoni ta' żrieqa indiġeni u fuq kollox għall-ambjent kollu kemm hu naturali li huwa tant prezzjuż għalina. Fl-aħħar nett nieħu l-opportunità biex nibqa' nfakkar lilna l-kbar li għandna responsabilità kbira ħafna lejn il-ħarsien tal-ambjent naturali ta' pajjiżna. Għaliex dan huwa mislu flinna minn antulidna. Ringrazzjakom.